Fil-Marsa ġie inawgurat ċentru għat-terapija ta' integrazzjoni sensorjali li jagħti servizz lil tfal li għandhom limitazzjonijiet sensorjali. Dan huwa l-ewwel ċentru tat-tip tiegħu f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-istess ċentru fl-Iskola Primarja tal-Marsa, parti mill-Kulleġġ San George Preka, intqal li l-problemi sensorjali għal tfal jinkludu l-amplifikazzjoni ta' ħsejjes li hija wkoll effett tal-ADHD u tal-awtiżmu. F'dan iċ-ċentru se tibda tingħata l-terapija li tintegra tfal bi problemi sensorjali. Dan se jsir permezz ta' 10 occupational therapists, 2 speech and language pathologists u 2 fizioterapisti. Ruth Kutajar li għandha responsabilità ta' focal person f'dan iċ-ċentru spjegat l-odda inklusiva u adattata li jinkludi dan iċ-ċentru. Il-kamra li qed naraw hawnhekk hija mamra apposta biex tkun tista' tingħata din it-terapija. Qabel il-bidu tat-terapija isir assessment dettaljat li fih aħna naraw li ma sensory systems qed jagħtu qed ifixklu jew mhux qed iħallu tat-tifel jew tifla jipparteċipa kif suppost fl-affarijiet tiegħu ta' kuljum. U mbagħad jitfassal programm individwalizzat skont il-ħtiġijiet tat-tfal. Ruth Kutajar irreferitu ukoll għas-servizz ieħor li jingħata f'dan iċ-ċentru. It-tieni programm li noffru huwa l-programm tal-SOS Feeding li huwa marbut iktar ma' diffikultajiet relatati mal-ikel. U f'dan il-programm it-tfal dejjem wara assessment dettaljat jiġu introdotti għal gradwatorja ta' ikel b'mod ta' lob ħalli l-aħħar ikun li t-tfal jaċċettaw varjetà ikbar ta' ikel. Il-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar li sissa fiċ-ċentru ġew assessjati 177 tifel u tifla li bdew jingħataw programmi ta' terapija u qal ukoll li saru l-fuq minn 10,000 sessjoni ma' tfal u mal-ġenituri. It-tfal jiġu riferuti għal dan il-programm it-tobbaw mill-occupational therapists li jaħdmu Child Development Assessment Unit is-CDAU. Huwa stmat li bejn 5 u 16% ta' tfal għandhom diffikultajiet relatati ma' sensory integration fil-waqt li l-inċidenza ta' dawn il-każi dejjem qed tiżdied. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima esprima sodisfazzjon tiegħu għal dan il-proġett inklusiv u għafas fuq il-priorità tal-Gvern li jara li tingħata edukazzjoni sħiħa, inklusiva u holistika, speċjalment lit-tfal. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li dan il-proġett ta' 2.4 miljun euro ġie finanzjat mill-fondi ta' Żona Ekonomika Ewropea, żona li tinkludi fiha n-Norveġja, l-Iżlanda u l-Liechtenstein. Is-Segretarju Parlamentari Bonnet qal li f'Ġunju tal-2018 pajjiżna ngħata 8 miljun euro minn dan il-fond, żieda ta' 3 miljun euro fuq il-programm ta' qabel biex pajjiżna wettaq dan il-proġett u 5 proġetti oħra li jittrattaw l-iżvilupp lokali u tnaqqis tal-faqar.